l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Waħda mid-diffikultajiet li għandu l-Partit Nazzjonalista biex jippreżenta l-kontijiet finanzjarji tiegħu lill-Kummissjoni Elettorali hija li professjonisti fis-settur qed jirrifjutaw li jiffirmaw jew saħansitra jaħdmu fuq dawn il-kontijiet. Dan huwa riżultat tat-taħwit u d-bażwir li ħadd ma jista' jsib tarfu li ma taħwit kien maħsub ukoll biex juri sitwazzjoni aħjar milli hi jew li anke jaħbid nubiet li fl-aħħar snin kienu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-ħadd hekk ifakret li din il-ġimgħa kien żvelat f'risposta tal-qorti li għal 5 darbiet il-Kummissjoni Elettorali talbet lill Partit Nazzjonalista biex jippreżenta l-kontijiet tiegħu li l-Partit Nazzjonalista tisib diffikultajiet biex isib il-professjonisti kellu jammettija Bernard Grech innifsu dan wara li kien gideb u qal li l-kontijiet preżentawhom xi ħaġa li ma kienitx minnha. Ikun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmilhomx fil-ħin. Iżda min jaf l-affarijiet sew jaf li biex ma ssibx awditur jaħdimlek trid tkun okritu għajnejh minn ħaġa u saħansitra Grech mistoqsi dwar dan. Ma l-awditur nagħtina awditur firms ta' awdituri, ġifieri awdituri li jażlu li ma jaħdmux. Jo għax inkwetaw li se jsibu. Le laqax inti tapprezza illi anke kull min imisma' l-politika b'xi mod ikollu aktar responsabiltajiet fil-fatt. Naħseb dik hija waħda mill-iktar saħħtiet illi qed isseħħ fil-politika. Intant brabta ma' dan il-ħadd l-editur tal-Gazzetta Torċa staqsa x'saltna ta' dritt jemmen bija l-Partit Nazzjonalista dan apparti li rimarka li bid-dikjarazzjonijiet tal-kap is-sibt qed jikbru l-mistoqsijiet fuq il-vera raġuni għax mhux isib awdituri li lesti jaħdmu fit-taħwida manja li hemm fil-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt l-editur tat-Torċa nnota li dawk li huma qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista u li appoġġjaw lil Bernard Grech biex ikun kap meta tqaċċat Adrian Delia baqgħu fomhom mitbuq dwar din is-sitwazzjoni. L-editorjal tat-Torċa temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista ilu fil-bżonn li jdur dawra madwaru u jirranġa daru l-ewwel u qabel kollox. Għalhekk staqsa kif jista' jaspira li jmexxi u jamministra l-finanzi tal-pajjiż jekk l-ewwel ma jirranġax tiegħu u jġibhom fordni. Bekk ir-responsabbiltà ħarja taqa' fuq il-kap li jrid iwarrab kull skuża u mill-aktar fis jirranġa s-sitwazzjoni jekk irid jittieħed bis-serjetà.